Mixin tal-ħajja snin, fik imħina, il-fawara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Illum l-erba nagħmlu l-Qudiesa tal-Verġni Mqazza Marija bħala saħħa tal-morda. Fil-waqt li nofru dan is-sagrifiċċju għar-Ruħ Anthony Mikallef. Jeħud jeżjes jitolbu il-għajnuna ta' Alla, il-maħfra ta' dnubietna fil-waqt li narfu l-kobor tal-imħabba tiegħu lejna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamel mulej Alla tagħna li nkunu dejjem qawwijin u sħaħ fir-ruħ u l-ġisem u li bit-talb glorjuż tal-Verġni Mqazza Marija ninħelsu mid-dwejjaq ta' issa u niksbu ilena ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Wiċċ l-art kien niexef, qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Wara 40 jum, Noè fetaħ it-tieqa tal-arka li kien għamel u tela iċ-ċawlun u dan ħareġ u baqa' ġej u sejjer sakemm nixef l-ilma minn fuq l-art. U Noè bat il-ħamima minn ħdejh biex jara jekk naqas l-ilma minn wiċċ l-art. U l-ħamima ma sabitx fejn isserraħ iħriġ lejha u reġgħet lura għal għandu fl-arka għax l-ilma kien għadu fuq wiċċ l-art kollha. U Noè ħareġ idu qabada u daħħalha miegħu fl-arka. U stenna 7 ijiem oħra u reġa' bat il-ħamima mill-arka. U l-ħamima reġgħet lura fil-għaxija b'werqa friska ta' żebbuġ munqara. U Noè intebaħ li l-ilmijiet kienu naqsu minn fuq wiċċ l-art. U stenna 7 ijiem oħra u bat il-ħamima u din ma raġatx lura iżjed għandu. Fis-sena 601 fl-ewwel tax-xahar, fl-ewwel jum tax-xahar, nixef għal kollox l-ilma minn fuq wiċċ l-art. U Noè bexxaq latu tal-arka u ħares u ra li wiċċ l-art kien nixef. U Noè benar tal il-mulej u ħa minn kull annimal safi u mit-tajr safi u offra sagrifiċċju tal-ħruq fuq l-artal. U l-mulej xam ir-riħa ħelwa u oġbitu u l-mulej għalf qalbu. Ma nerġax iżjed nisqet l-art minħabba bniedem għax qalb il-bniedem miġbuda l-ħażen sa minn xkunita u ma nerġax iżjed naħba tal-ħlejja ħajjin kollha bħalma għamilt. Sakemm iddum l-art żrieħ u ħsat, bart u omma, sajf u xitwa, lejl u nar, ma jonqos qatt. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu lilek mulej nofri sagrifiċċji ta' ratti l-ħajr. Lilek mulej nofri sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr. Xirrot li l-mulej għal-ġid kollu li jagħmel miegħi, nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ flimkien lilek mulej nofri sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr. Intem lill-mulej il-wedit tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu. Għażiża f'għajnejn il-mulej hi l-mewt tal-ħbieb tiegħu flimkien. Intem lill-mulej il-wedit tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu. Fil-btieħi ta' dar il-mulej ġa nofsok Ġerusalem
lilek mulej nofri sagrifiċċju tarat il-ħaj. Jekk joġobkom inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-missier ta' Sidna Ġesu Kristu idawlilkom l-għajnejn ta' qalbkom biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu id-dixxiepli waslu Betsajda u ħadulu qudiemu raġel għama u talbuh imissu. Qabad il-għama min idu u ħadu l-barra mir-raħal, biżaqlu f'għajnejh, qiegħed idejh fuqu u staqsih. Qed tara xi ħaġa, dak ħares il-fuq u qal, qed nara n-nies imma qed narahom donhom siġar mexxin. Imbagħad reġa' qegħdlu idejh fuq għajnejh u beda jara ċar u kien imfejjaq. Hekk li sar jara kollox tajjeb mill-bogħod ukoll. Bagħtu lura lejn daru u qallu qis li ma tgħid xejn meta tmur ir-raħal. Il-kelma tal-mulej. Imbagħad qegħdlu idejh fuq għajnejh u beda jara ċar. Hekk li sar jara kollox tajjeb mill-bogħod. Kemm hi xi ħaġa sabiħa eżies. Immaġinaw il-ferħ ta' dan il-bniedem li min ama jibda jara u mhux jara imċajpar imma ċar u mill-bogħod. U dan hu li aħna eżies għandna nitolbu l-mulej. Il-mulej jgħidlu x'qiegħed tara meta ma kienx qed jara ċar. Jagħmillu dik il-mistoqsija apposta. U jgħidlu qed nara nies qishom siġar mexxejn, minix nara ċar. Imma mbagħad ipoġġi jidejh fuqu u jibda jara ċar. U x'taħsbu l-ewwel ħaġa li ra? Ra il-wiċċ ta' Kristu. Ra lil Kristu nnifsu. U din għandha tkun eżies it-talba tagħna dalgħodu. Li l-mulej jarina l-grazzja li aħna nkunu nies li naraw ċar il-preżenza, il-ħidma, l-eġubijiet li Alla jagħmel fil-ħajja tagħna. Ħafna drabi il-ħarsa tagħna eżies tiċċajpar. Tiċċajpar bl-affarijiet mondani, tiċċajpar b'dak li jiena nfittex li nara. Ejjew nitolbu l-għajnuna tal-Ispiritu Santu biex aħna bajnejna ma jfittxux dak li lilna jagħmlilna ħsara, imma nfittxu dejjem il-wiċċ ta' Kristu. U kif jien nista' nara il-wiċċ ta' Kristu? Kristu fejn juri ruħu lili? Ewwel qabel kollox il-mulej jurina ruħu fil-kelma tiegħu. Fil-quddiesa li aħna niċċelebraw ta' kuljum. Fil-mumenti ta' talb li inti tagħmel, mumenti ta' riflessjoni. Imma fuq kollox eżies ma ninsewx ukoll li l-mulej qiegħed fil-persuni partikolarment li qegħdin ibatu. Jew nitolbuh li aħna l dan il-mulej narawh ċar
f'ħutna l-morda. Jien ma ninsaqat l-esperjenza li kelli kont għadni seminarista meta ltqajt l-Indja ma' Mader Teresa. U niftakar il-Mader Teresa iddur fuq is-sorijiet tagħha u tgħidilhom waqt li huma ħejrġin biex jibdew jiġbru il-morda u jduru bihom, kienet tgħidilhom din il-frażi: tħalluhomx jgħidulkom grazzi, ejdulhom intom grazzi għax permezz tagħhom intom tiltaqgħu mal-wiċċ ta' Kristu. Kemm xi ħaġa sabiħa iżjed. Ejjew nitolbu din il-grazzja. Għax ħafna drabi aħna forsi anke niġu hawnhekk nitolbu sempliċement il-fejqan tal-ġisem. Huwa importanti, imma aktar mill-fejqan tal-ġisem anke l-miraklu tal-lum li nara. Ma ninsewx li San Ġwan l-Evanġelista qatt ma juża l-kelma miraklu, imma l-miraklu jsejjaħlu l-sinjal. Għax dak il-miraklu li jsir fil-ġisem huwa sinjal ta' xi ħaġa iżjed profonda. U dan il-miraklu tal-ama huwa sinjal ta' xi ħaġa iżjed profonda. Ama mhux mill-għajnejn, ħafna drabi nista' nkun għami milli ma nilmaħx u ma nkunx konxju ta' dak li Alla jagħmel miegħi. Nitolbu ilu għalek din il-grazzja li aħna nkunu nies li kapaċi naraw ċar il-preżenza ta' Kristu f'ħajjitna. Mu bil-wifqa, windresqu fiduċjusi it-talbiet tagħna lil Mulej Alla. Nitolbuk Mulej għall-Knisja mqazza tiegħek biex tkompli tgħinha u tmexxija bil-qawwa tal-Ispirtu sabiex hija twassal kelmtek lill-bnedmin kollha. Nitolbu. Nippreżentawlek Mulej il-dawk ħutna li minħabba id-dnub huma għomja ma jistgħux jaraw il-preżenza tiegħek. Għatihom il-grazzja tiegħek biex fil-waqt li jarfu id-dnub tagħhom jirċievu minn għandek il-fejqan fir-ruħ u l-ġisem. Nitolbu. Inresqulek Mulej aħna wkoll bħal dawn in-nies tal-Vanġelu il-morda tagħna. Għatihom il-qawwa l-għajnuna l-faraġ. Iftħilhom għajnejhom biex jarfu li fil-marda tagħhom int qiegħed hemm magħhom qribhom biex tgħinhom u tnissilhom lill-paċi tal-qalb. Nitolbu. Nitolbuk Mulej għal paċi fid-dinja, partikolarment għal waqfien mill-ġlied ġewwa l-Ukranja, għal ħutna it-terremutati tat-Turkija, tas-Sirja. Għamel li jkomplu jsibu nies ġenerużi lesti li jgħinuhom f'dak kollu li huwa meħtieġ. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, nitolbuk Mulej dbirek il-familji tagħna. Għatina l-qawwa biex aħna wkoll narfu nimxu għad-dawl tal-kelma tiegħek. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Il-qamissier għaddejż dawn it-talbiet tagħna u dak kollu li hemm fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Imlina int bil-grazzja u l-imħabba tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej jittalbu l-offerti li aħna l-fidili tiegħek qegħdin nagħmlulek fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija biex permezz tagħhom noġbuk u naqilgħu il-għajnuna għat-tieba tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Xieraq li nroddulek ħajr, sewwa li nsebħuk missier Qaddejs, għaliex il-Verġni Mqazza Marija li jissieħbed b'mod tal-għaġeb fil-missieru ta' Dbatija għal morda li jitolbu il-ħarsin tagħha tiddi bħala sinjal ta' saħħa u ta' tama mis-sema. Lil dawk li jħarsu lejja tagħtihom eżempju tar-ruħ marbuta għal kollox mar-rieda tiegħek. Kollha kemm hija xebħ ma' Kristu li fl-imħabba bla qies tiegħu għalina refa' fuqu il-mart kollu tagħna u tabba bin-niket tagħna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddejs, Qaddejs, Qaddejs. Mulej Alla tal-Eżerċiti. Qaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxxerrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi ninħabru. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna.
missierna li inti fi smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritjent kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tlaħi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. U Alla, is-sagrament tas-salvazzjoni tal-ġisem u d-dem ta' ibnek il-waħdieni li bih tqarbilna, ferraħna fġieħ il-Verġni Marija Ommu, ikun għalina ta' ġid għal ħajja ta' issa u fil-ħajja ta' dejjem bi Kristus Jedna. Ngħidu ta' Marijiet hekk għall-morda tagħna biex anke huma fil-mart tagħhom jarfu jaraw tassew il-preżenza ta' Alla. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, nixtieq infakkarkom li nhar is-sibt fil-għaxija kif ukoll matul il-quddies tal-ħadd li ġej hawnhekk sejjer issir il-ġabra għat-terremotati tat-Turkija u s-Sirja biex hekk tkunu preparati u nkunu ġenerużi mill-aktar li nistgħu. Ma ninsewx li aħna għandna kollox u dawn tilfu kollox. Saħansitra hemm min qed jorqod barra fit-triq. U għalhekk ejjew inkunu ġenerużi magħhom u naraw fihom il-preżenza ta' Kristu. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.